Kif intom tfal? Nispera li tinsabu tajbin bħalma ninsab jien? Ħarġajna ltaqajna biex bħas-soltu nkunu nistgħu naqraw xi kliem u sentenzi bil-Malti. Illum se nibdew Sett 6.1. Tfal, is-Sett 6.1 se nsibu kliem li wkoll fihom żewġ sillabi se jkollhom l-ewwel sillaba bi 3 ħsejjes. It-tieni sillaba se jkollha żewġ ħsejjes. Ħanibdew kif għamilna d-darba l-oħra. Jiena se ngħid is-sillabi u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Tlaqna tfal. Darba. Marzu. Borza. ċajta. Werqa. xabla. Il-pass li jmiss. Jiena se ngħid is-sillabi, intom se tgħidu s-sillabi miegħi u mbagħad se taqraw il-kelma waħedkom. Darba. Marzu. Borza. ċajta. Werqa. xabla. It-tielet pass. Jiena se nurikom is-sillabi, intom se tgħidu s-sillabi ġo qalbkom u mbagħad se taqraw il-kelma. Bravi bħas-soltu, issa għandi il-kliem għalikom. Is-soltu bħalma dejjem ngħidu l-aħħar żewġ kelmiet ikunu tas-Sett darba l-oħra ta' Sett 5.2. Proset tfal, issa għandi s-sentenzi għalikom. Tfal, illum is-sentenza ħanna ħallitaqgħu wkoll ma' ftit numri. Għalikom tfal. Veru bravi tfal! Kollox rajtu għedkom erġajtu? Jiena se narġakum magħkom darb'oħra sa dak it-tant saħħa tfal!